Bħalissa il-Kulleġġ għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija jinsab miftuħ għal pubbliku, partikolarment studenti prospettivi li jixtiequ jkomplu bl-istudji tagħhom f'dan il-kulleġġ. Meta żorna l-MCAST iltqajna ma' Sheldon De Battista, student tat-tieni sena fil-kors B Engineering Manufacturing li fil-proġett tiegħu għamel magna li tawweġ il-ħadid. Proġett li ħadlu ma' 6 xhur sħaħ biex wettqu, iżda li kien ta' sodisfazzjon kbira li li wettaq xi ħaġa li jħobb. Sheldon spjegalna kif taħdem. Bażikament li tagħmel it-tija l-ħadid u mbagħad għandha żewġ rombli fuq in-naħa t'isfel u dawk qegħdin imqabbdin ma' motur u sistema ta' gearbox. Issa jinkludi żewġ pedali biex tħaddmu daqqa f'direzzjoni u daqqa f'direzzjoni oħra u fuq in-naħa ta' fuq għandu kamin il-proġett. Issa b'dak il-kamin iddawru u tkun qed tagħmel pressa fuq il-ħadida u tawwiġha. Mbagħad tafas il-pedala minnhom u x'ħen il-ħadida toqrob fin-naħa tat-tarf terġa' tafas il-pedala l-oħra biex terġa' ddawwara fid-direzzjoni l-opposta u terġa' tagħmel pressa bil-kamin ta' fuq biex tkompli tawweġ il-ħadida l-qis li tkun trid inti. Fissrinna wkoll kif tingħata importanza kbira lil miżuri ta' sigurtà fi proġetti bħal dawn. Fosthom li l-magna tkun armata b'karatteristiċi ta' sigurtà ngħidu aħna li tieqaf f'każ ta' emerġenza. Huwa esprima sodisfazzjon għal dak li toffri l-MCAST, partikolarment fejn tidħol il-prattika. Importanti għaliex meta issib dal-kors u tkun qed tagħmel li tixtieq ma jkollokx daqshekk ta' skarriġ biex tmur tistudja barra minn Malta x'isek fl-istess pajjiż tkun tista' tagħmel dak li tixtieq. Waqt l-Expo fl-MCAST isiru wkoll numru ta' taħdidiet informattivi għal ġenituri u għall-istudenti, kif fissrinna John Bartolo, id-direttur tal-Students Outreach Services. Dettalji fuq x'tista' tagħmel wara kemm twil il-programm, prospetti ta' studju għal aktar il-qoddim, hija informazzjoni utli li tajnek tiddeċidi tagħmel deċiżjoni tajba fuq liema programm ser tagħżel. Bartolo żied jgħidilna li barra minn hekk l-MCAST toffri wkoll servizz ta' gwida lill-istudenti biex iwettulhom it-triq għall-għażla futura tagħhom. Mit-18 ta' Lulju il-qoddim sal-4 ta' Wissu aħna nofru s-servizz ta' career guidance. L-istudenti prospettivi jistgħu jiġu mingħajr appuntament mit-8:30 sas-9:30 fejn wara li jkunu ħarġu r-riżultati tal-O levels ikunu jistgħu jitkellmu aktar fil-konkret fuq il-kwalifiki tagħhom u allura ikunu jistgħu jagħmlu għażla aktar għaqlija bbażata fuq informazzjoni korretta fuq anke proġetti li raw hawnhekk u allura li għajnuhom jaslu jifhmu aħjar x'isir fil-programmi. L-applikazzjoni tal-korsijiet fl-MCAST se jintlaqgħu mill-24 ta' Lulju sal-4 ta' Wissu.